Il-flus li pajjiżna qed jitlef kuljum mid-dil ħażina li għamel il-gvern fuq il-power station tal-gass setgħu ġew investiti fil-poplu Malti Wawċi. Waqt li dan il-ftehim swina 200 miljun euro, eluf ta' persuni f'pajjiżna qed jitħabtu biex ilaħqu mal-ħajja. Kemm konna nirranġaw? Kemm konna ngħinu l dawk 3200 li qegħdin fuq il-waiting list tal-housing? Kemm konna ngħinu l dawk il-pensjonanti illi qed jiddeċiedu kull xahar jixtrux il-mediċina jew l-ikel? Kemm konna ngħinu l dawk it-tfal tagħna ta' 15-il sena li ma jistgħux jibqgħu jistudjaw? Untuhom inċentivi biex nixpronawhom ħalli ma jkunux ikkundannati għal amorhom fiċ-cheap labor għax l-edukazzjoni tagħhom ma tjibitx? Kemm konna ngħinu l dawk il-familji illi qed jitħabtu biex isibhom qarsaqaf fuq rashom? Kemm konna ngħinu lil min għandu bżonn ħiliet tas-seklu 21 biex jikkompeti billi nagħlmuhom, billi nedukawhom, billi ntuhom l-inċentivi ħalli jtejbu lilhom infushom? Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija waqt konferenza organizzata mis-Solidarjetà Ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista fuq Net FM u qal li għal kontrarju minflok jammetti l-iżball u jieħu azzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jiftaħar kemm qed ninster u kull sena. 50 megawatts per hour għal 205 megawatts kemm tipproduċi il-power station jiġu jissu 10,500 euro, jekk tagħmilhom għal 24 siegħa jiġuk mal-250,000 euro kuljum, jekk tagħmilhom 35 għal 365 ġurnata jiġuk 98 miljun, ma jiġukx 200 miljun. Jiġifieri hemm diskrepanza mill-kalkoli tal-oppożizzjoni ta' 110 miljuni. Adrian Dalija appella biex il-ġid jitqassam b'mod ġust u jasal għand il-ħaddiema. Iżda r-realtà hi li għall-kontrarju il-poplu Malti Wawċi ra żieda fl-aktar affarijiet bażiċi bħall-ikel u l-kirjiet fost oħrajn. Fejn hu l-pjan tal-gvern? X'qed jara illi f'pajjiżna jrid jagħmel biex jibda ittaffi jew jaħseb għal numru dejjem ikbar ta' nies u jidher li l-gvern irid iktar u iktar. U mhux qed jgħidilna xejn minn dak kollu. Il-konferenza bit-tema il-valur tal-paga tiegħek illi saret matul il-ġurnata fuq Net FM laqqet diversi esperti dwar id-dinja tax-xogħol u tagħtu ukoll l-opportunità lis semmija li jintervjenu jistaqsu permezz tat-telefonati. Din l-inizjattiva komplet tibni wkoll fuq il-pubblikazzjoni tad-dokument ġi tal-kulħadd f'soċjetà li jimpurta li tnieda waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.